F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara tat-tajba minna ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla l-prime time ħanospita imprenditur żagħżugħ mill-iktar dinamiku ħanilqa' miegħi lil Kurt Mikallef. Wara ftit minuti li tibda titkellem ma' Kurt mill-ewwel timpressjonak il-passjoni li għandu għal xogħlu. Il-lejla mingħand Kurt irrid nisma' kif ser jevolvu djar tagħna fil-futur. Wedni li b'dak li ser jirrakkuntali ser jimpressjonani. Ħanitkellmu wkoll fuq il-fatt li kulħadd jippreferi li jirċievi kontijiet baxxi. Kurt ħajaqsam magħna kif dan jista' jsir u mhux biss nifrankaw il-flus, imma wkoll inkunu qegħdin nipproteġu il-pjaneta li ngħixu fiha, nkunu qegħdin nieħdu ħsieb l-ambjent għax jekk ma nipproteġux il-pjaneta aħna min ħajproteġiha. Prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Eleve Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Experience life with Bridgepoint. OK Home. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time illum it-23 ta' April. Illum għandu l-birthday l-attur Al Pacino jagħlaq 83 sena. Rajnieh f'The Godfather, fi Scarface, illum jagħlaq 83 sena. Wasal il-ħin issa biex illaqakom mal-mistieden tiegħi llejla. Imprenditur imma wasal li għall-widnejja li l-pasta carbonara li prepara tħabbata ma tal-aqwa xef. Nilqa' miegħi lil Kurt Mikallef. Kif int, Kurt? Is-sena tat-tajba, grazzi tal-li aċċettajt l-istedina, tista' takkomoda ruħek, jiena ħanpoġġi bil-qiegħda biex inkun nista' nieħu dettalji u nsegwi tradizzjoni ta' prime time. Isem ikun jom. Kurt Mikallef. Kurt Mikallef. Data ta' twelid, Kurt? 16 April. Mela ftit ilu. Happy belated. Fejn inti mwieled, Kurt? Pietà. Pietà. Residenti? Melliħa. Melliħa. Professjoni? Imprenditur. Imprenditur. Kurt, wasalli għal-widnejja l-pasta carbonara li tipprepara inti mustaċċuna. Imma ħanabdu fuqha minna u ftit ieħor ħanitkellmu fuqha. Ħanitkellmu fuq ix-xogħol tiegħek, ħanitkellmu fuq il-professjoni tiegħek. Inti imprenditur fid-dinja tal-domestic appliances. Jillik par kurżità li għandi hija li inti 24/7 fit-teknoloġija. Tara t-teknoloġija tinbidel. Parti mix-xogħol tagħna li ovvjament tiżżomm ruħek up to date li inti tkun minn tal-bidu biex inti tkun taf eżatt se jiġri għada. Jekk tħares lura 10-15 sena ilu u tqabbel mallum il-ġurnata, id-djar tagħna kif evolvu, id-domestic appliances li għandna? Id-domestic appliances li għaw illum huma affarijiet li jgħidulhom smart, mixin l-iktar li smart u għadna qed nitteppjaw il-bidu, għadna qed nobolxu l-bidu ta' smart. Plus li llum għandna gadgets madwarna bħal huma ir-robot, window cleaner, illi. Sa 10 snin ilu li jkollok robot. Konna noħolmu li għandek robot iż-żgħar qed jgħinek tipprepara l-ħasil, ejja npoġġu hekk. Imma jekk kellek tħares lejn il-futur, kif ħajevolvu d-djar tagħna? X'ħajkonna li m'għandniex illum? Il-teknoloġija ħad tkun ħafna iktar side by side man-nies ġoddar tagħhom. Ġifieri ġiġa għandna ċertu restorant saw Malta li għandhom robot li jservi klikel. Issa dak huwa l-mod kummerċjali. Ħejkonna robots li ġoddar se jkunu qed jgħinuk tgħix il-ħajja ta' kuljum. Kurt, kulħadd jipprova kemm jista' jkun jirċievi kontijiet baxxi. Issa, meta għandek karozza, kulħadd jaf li trid tuħu ħsiebha bl-aħjar mod biex ittik l-aħjar servizz u trid toħodha s-service. Fil-każ tad-domestic appliances, da japplika wkoll. Japplika wkoll, l-unika ħaġa li għandna daqsxejn kontrina u il-kultura
mhijiex ta' service, ġifieri fejn fil-karozza kulħadd jifhem li għandu bżonn service, ġol appliances il-Malti għandu kultura ħanixxi l-aħjar imma mbagħad niġi għas-service irid ikollik sara biex inċempel biex nieħu assistenza. Dak huwa xi ħaġa daqsxejn ħażina li għandha bżonn tinbidel. Jiġifieri inti ma tħallix il-karozza tieqaf biex ittieha l-petrol. Inti ttieha l-petrol x'intajdlek wasalt lejn l-aħħar. Hawn min ittieha l-petrol x'in ikun fin-nofs. Inti x'in l-appliance tiegħek għadda ċertu ammont ta' żmien minna, inti għandek tiċċempel jew tirreferi għal bniedem tal-fiduċja tiegħek fejn inti tgħidlu isma' m'għandix sara ta' imma aħjar tiġi u tara daqsxejn għax jiena kuljum nuża l-washing machine, jiena kuljum niftaħu nagħlaq il-fridge, ejja daqsxejn ittawwal u jsir service kif suppost. Ovvjament ħadd igwidani aħjar inti, però nassumi fejn jidħlu appliances fejn għandek l-ilma, dishwashers, washing machines, fejn mis l-ilma, l-ħaġa kulħadd jaf li l-ilma ta' Malta huwa wieħed minn dak l-iktar ibes, li għandna ħafna hard water. Illum ħafna wkoll appliances biex jgħinuk tneħħi il-hardness tal-ilma ġewwa d-dar tiegħek biex inti tgawdi f'kollox, fil-shower, fil-washing machine, f'kollox. L-effiċjenza tal-appliances jaffettwajek l-ilma. Jekk inti l-ilma jkun mingħajr ġebla, inti l-valv tal-washing machine mhux se jinstat, inti id-doxxa fejn inti tinħassel kuljum, apparti li l-ilma li qed misma' ġismek huwa aħjar, id-doxxa ma trabbix dik il-abjad li ngħidu l-ġebla, għal min għadu jieħu ġo kitla bil-ilma tal-vit, mhux se jkollu l-qiegħ kollu ġebla. Dawn huma affarijiet żgħar li għandna bżonn nibdew nagħtu kasu. Dak huwa l-futur li inti appliances servik sentejt li ta' żejda għax inti ħadd ħsiebha inti frankajt kemm il-flus biex inti tmur tixtri oħra. Kert, darba rajt intervista tiegħek u inti bdejt il-konverzazzjoni billi qed leħfef parti minn xogħli huwa l-imbieħ. Però mbagħad ovvjament komplejt. L-iktar parti diffiċli hija il-servizz kollu li jiġi wara l-bieħ. Ġifieri biex inti tbieħ irid ikollok prodott tajjeb, okej, prezz tajjeb imma jibbieħ. Il-servizz ta' wara huwa l-iktar ħaġa diffiċli. U parti kbira mit-tim ikun fejn ma jidirx. Da bħal meta inti qed tagħmel programma hawnhekk hawn tnejn quddiem il-kamera u xi tminja wara. Aħna għandna l-istess ħaġa. L-after sales, it-technician, in-nies li qed jieħdulek it-telefonati kuljum, illum hemm call center ta' 10-15 ruħ. Dak ħadd ma jagħti kasom ġol ħanut. Dak huma nies li qed jaħdmu ħafna iktar minn wara l-kwinti li daw bħal ma tinti fil-bidu, m'għandniex break. Daw mit-8 ta' filgħodu sa' 6 ta' filgħaxija, daw telefonati, tittifhem il dak li jkun. Għandek ħafna issue li dak li jkun iċempel mhux preparat. Mela jekk inti se tċempel għax għandek il-washing machine biħsara, prepara daqsxejn il-karta tal-mudell. Prepara garanzija. Għax inti daw l-affarijiet se jitolbuhomlok. Da ma jista' jiġi l-ebda bniedem id-dar tiegħek b'mit pompa, irridu jiġi d-dar tiegħek bil-pompa tiegħek. Mela awtomatikament inti kull ma tittamel tieħ il-mudell da ħajfittxu l-modell li inti għandek fuq il-kompjuter, ħajġu d-dar tiegħek attrazzati u lesti bil-pompa u bil-parts li għandek bżonn. Daw affarijiet li titħsieb. Jagħmlu l-esperjenza ta' dak li jkun ħafna ħjar. Kert, illum il-ġurnata kulħadd irrealizza r-responsabilità li għandna li nipproteġu l-ambjent tagħna, li nipproteġu l-pjaneta. Min jimmanufattura, min jikkrea l-appliances, kemm qiegħed jgħinna, kemm qiegħed jiffaċilita l-ħajja tagħna biex nagħmlu dan biex nipproteġu l-pjaneta. Din is-sena hija s-sena fejn kulħadd infatti jekk tara kwalinkwa riklam ta' kwalinkwa ditta, inti tara l-ambjent, tara ħdura, tara carbon zero, neutral, inti il-riklam tad-dinja kollha tal-appliances m'għadux idur madwar l-appliance u l-features, għax il-features saru ngħidu viċin ħafna ta' xulxin. Ir-riklam huwa kemm ma ħammiġniex biex dik l-appliance waslet id-dar tiegħek plus iju taħdem kemm mhux se tħammeġ l-ambjent. Ġifieri jekk inti qed tixtri għal modi dire fridge, inti taf li dik kuljum ħataħlilek 5 cents. Mela inti ħlejt inqas il-pajjiż produċa inqas u meta tiġi biex tarmija, għax din hija xi ħaġa li nismegħtu x'każ, kemm minna jista' jerġa' jiġi użat jew kemm mhux se tagħmel ħsara l-ambjent. X'ħajja fih l-appliance wara li bqajx tużaħ. Eżatt, inti għandek ħajja twila. Inti għandek before manufacture, during lifespan qed meta tuża diki wara. Se nagħmlu bil-plastik, se nagħmlu bil-ħadid, se nagħmlu bil-gass. Dak huma ħafna iktar importanti minn meta produċew. Kert, biex nagħlqu fadlilna l-aħħar minuta ma nistax ma nerġax naqbad il-konversazzjoni fuq il-karbonara, fuq il-pasta karbonara. Jiena tax-showroom tiegħek qaluli li mhux l-ewwel darba
li fl-ofsinhar, eżatt, tipprepara l-pasta carbonara. Għandi delizju li nħobb insajjar, fi żmien kont anke b'restorants, li jiena ngħidilhom isma' llum għandkom ftit tieklu nkun naqra ħafif u naqbad nsajjar 15-20 ruħ. Però dil-biċċa xogħol tax-xef vera darba kien hemm klient. Dik kien hemm klijenta li kienet qed titkellem wieħed mis-salesmen u qaltilhom lallu dak qed isajrilkom hekk qalt li isma' qalt li m'għandekx xi business kardu, qalt li forsi jkolli xi ħaġa d-dar u tiġi ssajjar. Tiġi toqgħod issajjar li għal-mistenni. Għal dak il-bosta. Kert, grazzi tal-li ġejt tiltaqa' miegħi llejla veru napprezza li tkellimt magħna dwar dan is-suġġett, però fuq kollox grazzi tal-li qed tkompli tkabbar l-arfin biex ovvjament kulħadd ikun jista' ovvjament jifranka l-flus għax kollu kontijiet inqas, però fuq kollox inkunu nistgħu nipproteġu l-ambjent. Grazzi ħafna Kert u l-kumplament tas-sera tat-tajba. Ndirga l-żejra għalik biex ngħidlek grazzi tal-li ġejt tiltaqa' miegħi llejla, fil-fatt grazzi għal Fior di Vita għalik. Għandna numru ta' prodotti Fior di Vita biex tkun tista' tikkrea pletter perfett kif ukoll grazzi għal Nem Candles għalik għandna xemma li kull darba li tixela kemm fl-offiċju kellha d-dar żgur li ħadd tiftakar fina għax żgur ħadd imlilek kull imkien rieħa vera jfuq. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-serata it-tajba. Lilkom it-telespettaturi qabel ma nmorru għar-reklam nixtieq nfakkarkom li bħallum inkonna kompetizzjoni ġdida flimkien ma' Teljen li huma prodotti ta' żbuħija, intom kull ma tridu tagħmlu huwa li tirrispondu domanda sempliċi ħafna li hija li kun tellajt jiena fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi. Jekk tirrispondu tajjeb tkunu qegħdin fiċ-ċans li grazzi għal Teljen intom tkunu ir-rebbieħa. Qed nistenna ir-risposti tagħkom. Ħammorru fażejra ta' riklami kif niġu lura ikompli prime time. Il-ħajja impenjattiva u tipprova tlaħħaq ma' kollox taf tkun sfida, speċjalment b'enerġija baxxa, b'xorti tajba hawn Berocca. Ippakjat vitamini B u C u minerali essenzjali oħra, pruvati xjentifikament li b'mod naturali jistimulaw l-enerġija u jgħinuk tagħti prestazzjoni mentali aħjar. Berocca ma fihx stimulanti artifiċjali, kafeina jew zokkor. U ftakar, grazzi għal vitamini ta' Berocca issaħħaħ is-sistema immunitarja, essenzjali għal dan iż-żmien. Berocca. Feel energized. Tile and Style, the Tile Center at Birkirkara Bypass. Follow us on Facebook. Żmien l-allerġiji, Sterimar Stop and Protect Allergy huwa soluzzjoni naturali biex twaqqaf is-sintomi tal-allerġija ħeslem, magħmul minn ingredienti naturali u jgħin biex itaffi s-sintomi tal-allerġiji tiegħek biex terġa' tieħu nifs aħjar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjonijiet u l-foljet li ssir fil-prodott qabel l-użu. Whole Earth organic refreshing drinks, sparkling thirst quenchers bursting with flavor. OK Home, bringing life to your home. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste, and variety. Fior di Vita. If it's Greek cheese, it's Fior di Vita. Mini skirt on, take my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. 2 foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all. Esprit, level 1 at the point. Bridgepoint's Open Week is on this Thursday to Monday with extended opening hours. Benefit from 20% off on all items and additional offers available in-store and online. Bridgepoint. Life flows on. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Nemnem, xema artiġjanali mamula bl-imħabba. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali.
Merħba, jiena Kristin Buħaġar, tabiba u direttriċi fl-Isptar St. Thomas. Illum se niddiskuti il-hysteroskopi. Din hija investigazzjoni tal-utru. Permezz ta' apparat li jissejjaħ hysteroskop, il-ginekoloġist tiegħek ikun jista' jara l-istruttura tal-utru minn ġewwa. Dan l-apparat huwa rqiq u flessibbli. Għandu kamera u dawl biex permezz tagħhom l-ispeċjalist ikun jista' jara l-utru minn ġewwa fuq monitor. Il-hysteroskop jiddaħħal minn ġew l-vaġina u l-ispeċjalist ikun jista' jieħu xi biopsies jew anke jneħħi xi fibroids jew arnit waqt il-proċedura stess. Għalhekk il-hysteroskopi tintuża għal żewġ modi biex tara x'hemm front tal-utru u fl-utru, imma kif ukoll tintuża biex titratta kundizzjonijiet tal-utru. Il-ginekoloġist tiegħek jista' jirrakkomandalek biex tagħmel hysteroskopi għal diversi raġunijiet. Waħda mir-raġunijiet il għala tiġi rrakkomandat tagħmel hysteroskopi hi biex jinvestigaw u jaraw il għala qed titlef ħafna demm fil-period, jew jekk qed titlef demm bejn il-period, jew jekk qed titlef id-demm waqt il-menopawża. Raġuni oħra hi biex jaraw jekk hemm xi arnit jew polyps u fibroids. Dawn ikunu jistgħu jiġu mneħħija dak il-ħin stess. Il-hysteroskopi tista' tkun l-ewwel intervent invażiv li mara tagħmel wara li jkollha ħafna korrimenti jew ma tkunx tista' tinqabad tqila. F'dan il-każ naraw l-istruttura tal-utru u naraw ukoll jekk il-fallopian tubes humiex miftuħa. Il-ginekoloġist tiegħek jirrakkomandalek biex tagħmel il-hysteroskopi wara li jkun rak, eżaminak u ra li inti tajba biex tagħmel din il-proċedura. Jista' wkoll jgħidlek biex tagħmel testa tqala. Ma tistax tagħmel il-hysteroskopi jekk tkun tqila għax hemm riskju kbir ta' korriment. Dan huwa intervent li jsir taħt l-oppju ġenerali imma huwa meqjus intervent żgħir. L-intervent jista' jdum bejn kwarta u siegħa. Jiddependi x'isir waqt il-hysteroskopi. Wara li titlesta l-hysteroskopi, il-pazjenta tittieħed fir-recovery area fejn flimkien mal-anestetista jaraw li tiġi tagħha malajr. Wara tittieħed fil-kamra tagħha fejn tkun tista' tkompli tistrieħ. Nagħtuha xi ħaġa x'tiekol, xi ħaġa x'tixrob, naraw li għamlet pipi u tkun tista' tmur id-dar bil-kumdità tagħha. L-ispeċjalist jew l-ispeċjalista jiġi fil-kamra u jirrapportalek x'ra u x'għamel waqt l-intervent. Iż-żmien ta' recoveru li jkompli d-dar huwa qasir u inti tista' tmur ix-xogħol l-għada tal-intervent. Jekk fil-ġranet ta' wara l-hysteroskopi ikollok id-deni jew ikollok ħafna uġieħ fil-parti t'isfel ta' żaqek jew tibda tara ħafna demm, ċemplinna u tkellem mat-tabib tagħna. Dawn huma komplikazzjonijiet rari u l-hysteroskopi jikkunsidrata bħala proċedura safe. Il-hysteroskopi tagħtina ħafna informazzjoni fuq l-istruttura tal-utru, fuq x'hemm fl-utru, kif ukoll nistgħu nagħmlu trattament. Lura l-prime time għada fit-8 ħan niltaqgħu biex nilagħbu kontra 30 sekonda ċans tagħkom li terbħu l-flus cash. Però qabel ma nħallikom u nsellmilkom għallejla nixtieq nfakkarkom li aħna u Sterel Garda irridu naraw ir-ritratti tagħkom u tal-familja tagħkom. Ibatuli r-ritratt tal-familja tagħkom permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi owinbonici.tv u grazzi għal Sterel Garda intom tistgħu toħorġu rebbieħa. Pratikament terbħu rigal biex intom u l-familja tagħkom fil-ġranet li ġejjin li klitt tagħkom ikunu iktar speċjali, pratikament ir-rigal li ħaterbħu ovvjament tistgħu taqsmuh mal-kumplament tal-familja u nkunu qegħdin nagħmlulkom dik l-ikla li ġejja jew forsi l-ikla tal-weekend jew kollha l-ikla ta' ċelebrazzjoni partikolari naqri iktar speċjali grazzi għal Sterel Garda. Qed nistennew ir-ritratti tagħkom. Jien minn hawnhekk nixtieq ngħid grazzi lil Żara li ħadu ħsieb jipprovdu lil ħwejjeġ, nawguralkom is-serata tajba l-lejl it-tajjeb u komplu segwu l-istazzjon favorit tagħkom. L-istazzjon 1 niltaqgħu għada. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Eleve Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Experience life with Bridgepoint. OK Home. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist.
Logo Express. Eva Garden. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.